Wara li ġew aċċettati l-emendi tal-Partit Nazzjonalista għal proċess elettorali, l-oppożizzjoni taqbel mal-liġi kif emendata u li għandha tirregola l-elezzjonijiet f'pajjiżna. Dan qalu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley ma' Net News meta mistoqsi dwar l-emendi għall-att dwar l-elezzjoni ġenerali u dak dwar il-kunsilli lokali. Il-gvern fl-aħħar laqa l-emendi tal-oppożizzjoni li allura kienet fi anfisha rebħa kbira d-demokrazija Maltija, rebħa kbira finalment għal pajjiżna. Illum nistgħu b'dawn l-emendi morru brasna aktar mistrieħa illi dak li se jirriżulta mill-electronic counting huwa aktar viċin tar-realtà li jirrifletti r-realtà ta' dak li verament irid il-poplu Malti. Il-Gvern aċċetta l-proposti mresqa mill-Partit Nazzjonalista fosthom li ssir verifika tal-polots tal-voti b'mod manwali qabel jiġu proċessati b'mod elettroniku u li permezz tagħhom jiġi assigurati li l-proċess tal-att tal-voti ikun trasparenti, ġust u ħieles minn manuvri li setgħu itelfu l-fiduċja fil-proċess tal-att elettroniku. Kif Diċembru li għadda li għamu dubji kbar dwar is-sistema tal-att elettroniku u l-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex jipproponi emendi fil-proċess biex ikun assigurat li r-riżultati tal-elezzjonijiet ikunu verament jirriflettu r-rieda tal-elettorat. Il-proċess kif maqbul issa se jkun qed jagħti serħan il-moħħ kif ukoll fl-istess ħin ma jagħtix lok li xi ħadd jieħu kopja tal-polots tal-voti miegħu hekk kif jintemm il-proċess tal-att. Permezz tal-emendi maqbula bejn iż-żewġ partiti, il-polots tal-voti għall-ewwel darba se jkunu jinkludu ritratti tal-kandidati li se jkunu wkoll stampati minn wara minħabba l-proċess tal-att elettroniku, kif ukoll il-preferenza tal-elettorat se tkun dejjem qed tinkiteb fuq in-naħa tal-lemin tal-polza. Emendi oħra jaħsbu biex mir-reġistru jitneħħew numru ta' votanti ħafna minnhom barranini li għadhom fir-reġistru minkejja li huwa magħruf li jew ġew neqsin jew inkella m'għadhomx residenti f'Malta, kif ukoll biex in-nominazzjonijiet tal-kandidati jintlaqgħu wkoll online u l-pubblikazzjoni tar-reġistru elettorali tibda ssir online u għalhekk jonqos l-istampar tal-istess reġistru. Segretarju Ġenerali Clyde Pooley ringrazzja l-volontira u dawk kollha li jaħdmu fl-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-Elkom li kienu mal-ewwel strumentali biex sabu nuqqasijiet fis-sistema tal-att tal-voti elettroniku u biex wara ġew preżentati l-emendi min-naħa tal-Partit Nazzjonalista.